Il-kuntratt tiegħi skada u l-Ministru Ġustin Caruana sempliċiment talbitni biex nirritorna iċ-ċwievet. Hekk kiteb Mark Camilleri li sal-ħamis kien iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ksieb. Camilleri li huwa ex-delegat tal-Partit Laburista qal li fis-7 snin ilu fit-tmexxija tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb bena entità sħiħa u sar martri tax-xogħol sabiex l-industrija Maltija tal-ktieb tiġi salvata. Huwa kiteb li l-unika raġuni li rnexxielu jibqa' fil-karga li kellu waqt l-Amministrazzjoni Laburista kienet is-sapport tal-awturi u l-pubblikaturi li dejjem għamlulu kuraġġ. F'post fuq Facebook Camilleri qal li huwa tadiqa li ma natax tislima kif suppost, imma fil-ħajja ma tistennix wisq. Kiteb li m'għandu ndiema ta' xejn u li se jerġa' jirritorna. Mark Camilleri huwa persuna kritika ħafna tal-Gvern Laburista u allura mhux esklusi huwa spiċċa twaqqaf mill-karga li kellu minħabba diversi kummenti li għadda fil-passat. Ftit tal-ġranet ilu Camilleri kien kiteb post fuq Facebook jgħid li għalkemm huwa Laburist mhux se jivvota lil Pulcinelli li jippretendu li huma Laburisti. Dan b'referenza għal dak li kien ġie żvelat dwar il-Ministru tal-Ġustizzja Edward Sammit Lewis. Camilleri huwa l-istess persuna li rrefera għall-istazzjon Laburista bħala skip taż-żibel. B'reazzjoni għal dawn l-aħħar żvilupp il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg irringrazzja lil Mark Camilleri għal ħidma tiegħu bħala Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ksieb. Huwa rringrazzjah għal mod kif ta' ħajja ġdida lil Festival Nazzjonali tal-Ktieb u ta' spazju lil awturi lokali. Dan kollu waqt li qatt ma qatt lura milli jsemma leħnu kontra l-arroganza u l-attentati ta' ntħil min-naħa tal-Gvern.